Fl-Istati Uniti, is-sitwazzjoni ta' nies infettati bil-COVID-19 qed tkompli teskala u l-affarijiet qed jiżviluppaw b'mod allarmanti. Il-mod kif tisma' l-aħbarijiet li ċertu nies ġew infettati tgħid jista' jkun li jiena imislili dalwaqt imma qed nippruvaw nagħmlu milli jista' jkun li ma noħorġux mid-dar, naħdmu ġewwa, bħala groceries u shopping qed nagħmlu mhux qed immorru, qed nippruvaw ma nixtru xejn. Il-fatt jekk nixtru forsi nixtru darba fi 15 u nagħmlu kollox online. Il-posta pereżempju niġbruha imma niftħuha wara 3 ijiem, so qed nippruvaw nkunu kawti kif jista' jkun. Kliem Simon Kawki, Malti li jgħix f'Washington DC, fid-dawl ta' ħafna każi ġodda u numru kbir ta' mwiet, il-maġġoranza tan-nies qed jaħdmu mid-dar. Għal dawk li jaħdmu mal-gvern ix-xogħol żdied ħafna iżda mhux l-istess jista' jingħata għal dawk li jaħdmu fis-settur tar-ristoranti u t-turiżmu li prattikament spiċċaw bla xogħol. Waqt il-programm Net Live permezz ta' Skype, Simon Kawki spjega kif din l-imxija qed tolqod direttament lilu u lil ta' madwaru. Aħna ilna naħdmu mid-dar mit-13 ta' Marzu. Jiena naħdem ċ-istituzzjoni internazzjonali li x-xogħol żdied għax iridu nagħtu jiena naħdem l-IMF, which means li nagħtu l-loans lid-dinja kollha u bħalissa more or less għandna 80 każ ta' jgħidulu emergency loans mad-dinja kollha. Ġifieri x-xogħol għalina żdied ħafna, il-mara tiegħi Anita qiegħda tistudja u kienet se tiggradwa issa f'Mejju bħala teacher. Qiegħda tkompli l-istudji tagħha online u jista' jkun il-graduation tagħha ħatkun virtuali għall-aħħar ta' Mejju. U għandi 3 tfal, għandi tifel qiegħed fil-high school, jiġifieri għandu 16-il sena, high school jiġifieri bejn 14 u 18-il sena. L-iskola tagħhom more or less komplet normali, kuljum għas-7 ta' flaxija jirċievu l-online recorded classes, il-video ta' klassijiet għall-ġurnata ta' wara. U filgħodu l-għada jridu jsegwu l-lezzjonijiet kollha fuq Google Classroom u jagħmlu xogħol tagħhom normali. Kien Kutajer, Net News.